Inselmilkom dan huwa id-dibattitu fejn l-iktar ħaġa importanti huwa l-argument mingħajr retorika żejda u mingħajr interruzzjonijiet. Illum mistednin fuq naħa għandi l-opinjonista Gino Kawki u fuq in-naħa l-oħra għandi l-opinjonista Dr. Melkin Mifsud. Is-suġġett tal-lum huwa il-partiti politiċi. Hemm differenza? Ħanibda bik, Melkim, ippermettu li nindirizzakom bil-first name, jekk ma importanx. Mela, inti kif tara li l-Partit Laburista? Il għaliex kien hawn esponenti tal-Partit Nazzjonalista fejn qalu li l-Partit Laburista huwa organizzazzjoni kriminali u li fil-gvern jażel lil min joqtol. Taqbel ma dan inti? Il-Partit Laburista huwa partit politiku, rebaħ diversi elezzjonijiet ġenerali u anki elezzjonijiet oħrajn u huwa fil-gvern. Mela, ir-rwol prinċipali tal-Partit Laburista fil-gvern huwa biex jara li l-pajjiż jimxi l-qudiem. Kien hemm ukoll diversi inċidenti matul dawn is-snin, jiġifieri il-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni in 2013. Minn dikinhar law dejjem kien hemm il-Partit Laburista fil-gvern. Rajna numru ta' skandli. Rajna numru ta' azzjonijiet li ma jagħmlux ġieħ la lill-Laburisti ġenwini u laqqas lill-gvern li jkollok gvern serju. Jiġifieri għandek l-inċidenti ta' skandli wara l-oħra. Jiġifieri l-aħħar skandlu huwa li l-gvern jrid jibiddel huwa modi li jkun li jipproteġi il-pożizzjoni tiegħu u damage limitation ukoll ta' dawn is-skandli. Jiġifieri skandlu ta' qabel kien Ministru tal-Gvern jagħti lil ħabiba tiegħu ġob mal-Gvern u l-Prim Ministru jgħid it's okay. U l-poplu huwa jirrabja għal dawn l-affarijiet, jiġifieri dwar il-kriminalità, jiġifieri għalfej il-Partit Laburista jrid ibiddel il-liġi dwar l-inkjesti. Huwa damage limitation għax jaf li l-ftit drabi li xi ħadd marant il-maġistrat, il-maġistrati sabu affarijiet li ma jagħmlux ġieħ lill-gvern. Irri kellna sitwazzjoni fej il-qorti tal-appell qalet fuq l-iskandli tal-isptarijiet li dawn kienu fraudolenti. U fraudolenti jiġifieri mhux minn xi ħadd li ma nafux, mill-gvern. Jiġifieri meta wieħed jgħid isma' hemm il-kritika li hemm il-kriminalità għaddejja, jiġifieri minn naħa taċ-ċivili, jiġifieri għax dik kienet kawża ċivili, il-gvern ġie kundannat. Il-gvern ġie kundannat li dan kien skandlu pjuttost serju. Issa rridu naraw jekk hemmx responsabilità kriminali min għamel wetta dawn l-iskandli. Jiġifieri li il-Partit Laburista jieħu għalih għax hawn min jara il-Partit Laburista u mhumiex il-Laburisti, jiġifieri it-tesserati jew nies li jmorru biex jivvotaw, dawk mhumiex il-kriminali, il-kriminali huwa Dawk li jagħmlu l-partit. Dawk li jagħmlu l-partit, imma mhumiex responsabbli għal l-iskandlu tal-isptarijiet, mhumiex responsabbli minħabba li ministru jagħti ġob l-tfajla tiegħu mbagħad issir il-mara tiegħu, mhumiex responsabbli għall-iskandlu skandlu li smajna tal-Premier, mhumiex responsabbli għaliex Daphne Caruana Galizia splodowa u hawn min irid jgħid li l-familja ta' Caruana Galizia għandhom jagħtu apoloġija lill-Partit Laburista. Dawn in-nies komuni, it-tesserati, dawk li jivvotaw għall-Partit Laburista huma responsabbli in-nies fit-tmexxija. ċertu diskors ta' Robert Abela huwa naħseb kundannabbli wkoll. Mela, ħalli ndur daqsxejn fuq Gino. Gino, inti kif tara li l-Partit Nazzjonalista, esponenti Laburisti jgħidu illi il-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata huwa maqsum f'azzjonijiet diversi u maħkum minn estremisti. Taqbel? Allora, fil-fatt jiena l-mistoqsija tiegħek kif nara l-Partit Nazzjonalista kont ħanwieġbek b'mistoqsija oħra. Għalli ma Partit Nazzjonalista qed tirreferi inti? Għal Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gleck,
għal-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delija u Alex Borch, jew għal-Partit Nazzjonalista tal-Aħwa Aquilina u ta' Jason Azzopardi. Għaliex il-Partit Nazzjonalista kif naraħ illum il-ġurnata jien huwa sparpaljat, mifni biġliet bejn fazzjoni u oħra, ma jafx fejn sejjer, assolutament mhux qed jaqdi l-funzjoni tiegħu ta' partit ta' oppożizzjoni kif għandu jkun f'sistema demokratika. Konfużjoni totali. Ironikament, il-Partit Nazzjonalista qiegħed jgħix dan il-perjodu ta' konfużjoni totali meta reġa' ġie lura mill-Ewropa Simon Busuttil u reġa' beda Simon Busuttil jinvolvi ruħu b'appoġġ ta' ħafna fil-Partit Nazzjonalista. L-aħħar darba li Simon Busuttil kien imexxi l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista kien qabel l-elezzjoni tal-2017 meta bid-deċiżjonijiet li kien jieħu rajt li għana fil-Partit Laburista kien ħareġ bil-frażi koalizzjoni tal-konfużjoni. Din id-darba mhux qed jagħmel koalizzjoni ma' ħadd Simon Busuttil. Imma kombinazzjoni ma' li ġiju l-lura fil-Partit Nazzjonalista hemm reġa' stat ta' konfużjoni totali. Min hu il-Partit Nazzjonalista. Nipprova nħares lej Bernard Grech huwa mexxej dajef li ma jistax fl-opinjoni tiegħi imexxi. Tgħid li għalfejn. Għaliex jekk ħajprova joħodha kontra dawk li jridu imexxu l-partit bl-estremizmu, daw ħajtajruh minn hemm. Ma ninsewx minn poġġihem lil Bernard Grech. Bernard Grech ma kienx l-għażla prinċipali ta' id-delegati fil-konferenza ġenerali ma nafx sejħu l-Partit Nazzjonalista bħalissa. L-għażla tagħhom dak kien Adrian Delija. Kien b'kumplott li Adrian Delija ittajjar minn hemmhekk. U dawk li poġġew lil Bernard Grech hemmhekk qalulu inti tagħmel li ngħidulek aħna nkella lilek intajruk mal-ewwel. Dawk illum il-ġurnata l-istess nies huma l-istess nies li qed imexxu l-fera estremista tal-Partit Nazzjonalista. Illi moħħhom biex anke li tqum filgħodu u tieħu nnifs għalihom huwa skandlu, kollox sar skandlu. Bħalli kieku l-memorja tagħna hija qasira ħafna minn għalihom, hemm ħafna uħud minnhom stess li hemm fuq xi wieġbu għal meta kienu huma jieħdu d-deċiżjonijiet fil-gvern. Imma nerġa' lura d-diskors li kont qed nagħmel. Bernard Grech ma jistax joħda kontra l-aħwa Aquilinijiet, kontra Jason Azzopardi, kontra dawk li jimmilitaw f'dik il-fera estremista tal-Partit Nazzjonalista għalfejn għax jitajrulu rasu. Min-naħa l-oħra jista' jieqaf lil Adrian Delija u lil Alex Borch Bernard Grech? Assolutament le. Għalfejn? Għax jaf li l-għażla leġittima ewlenija kienet Adrian Delija u ħadlu postu b'kumplott. Il-pożizzjoni ta' Bernard Grech hija dajfa għall-aħħar. Mhijiex pożizzjoni ta' mexxej ta' partit li qed jaspira li fi żmien sentejn jiffaċċja elezzjoni biex jieħu l-gvern fideh. U tinduna mill-argumenti tiegħu, mill-mod kif jesponi l-argumenti tiegħu, mill-mod kif jipprova jmexxi l-qudiem ċertu kritika tal-Partit Nazzjonalista taqa' b'mod faċli l-kritika tiegħu għaliex issa għandek bniedem mhux miexi fuq il-blat, bniedem miexi fuq ir-ramel. Dak qed nara l-Partit Nazzjonalista llum jiena, partit b'konfużjoni totali, ma tafx ħu, ma tafx min qed imexxi, mifni bi problemi interni, mifli bi skandli interni u ma nistax nifhem jien kif jista' jmur quddiem in-nies u jgħidulhom isma' għażlu lili għax jien aħjar mill-ieħor. Illum il-ġurnata jien nara illi id-distakk bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista f'dik li hija lil min taf dan biex imexxi dal-pajjiż hija waħda netta u ċara daqs il-kristall. Mela, ħandur fuq Malcolm, is-sondaġġi tat-Times tal-Malta Today u anke ta' Marmaran kollha urew illi il-Partit Laburista huwa l-iktar partit illi gawdi fiduċja fost l-elettorat. Issa kif tatribwixxu tinterpreta dan ir-riżultat? Le, jiena nara u smajt sieħbi ġino jitkellem ukoll. Dawn huwa perceptions. Jiġifieri li il-Partit Nazzjonalista, huwa mifrut u wieħed jiġġieled kontra l-ieħor. Huma perceptions li ġino qed jippuxja fuq dan. Mhux vera, vera xejn, jiġifieri jien ngħid jalla l-Partit Nazzjonalista jkollu iktar factions, jkollu factions tan-nisa, jkollhom il-factions taż-żgħażagħ, jkollhom il-factions tal-kaċċaturi, jkollhom il-factions tal-business, jkollhom il-factions tal-ħaddiema tal-gvern, il-ħaddiema fil-privat. Il-Partit Nazzjonalista biex
għax it's a numbers game, l-elezzjoni, min jġib l-iktar voti. Jiġifieri jattira kemm jista' jkun votanti u ma jikkonċentrax fuq issue wieħed imma fuq spektrum ta' issues. Jiġifieri inti dwar il-surveys ta' ġimgħa l-oħra. Iva, hemm perception li il-Prim Ministru issa spjegali, il-perception tal-Prim Ministru li huwa aħjar minn Bernard Grech. Huwa perception. Jiġifieri din li ta' Jean-Paul Sofija pudina tiegħu. Mhux ta' Bernard Grech. L-emendi li rrid jagħmel fuq l-abort pudina tiegħu, mhux ta' Bernard Grech, imma l-perception hemm barra li hu xi Prim Ministru ta' barra binaw. U Bernard Grech kif spjega għax huwa kontrollat minn hemmhekk, il-perception hemm barra mhix ir-realtà li aħna għaddejjin minn xi ekonomija ta' barra minn hawn. Maħniex, għandna deficit kbir, enormi, l-ekonomija f'ċertu fatturi areas huma b'saħħithom fosthom il-bini, imma qed tikkawża problemi oħrajn ta' ambjent. Jiġifieri l-ekonomija hija mibnija fuq il-konsum u mhux fuq il-produzzjoni li l-Partit Nazzjonalista jixtieq jibiddel dan, jibiddel li aħna nerġgħu nkunu il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Nazzjonalista tal-Financial Services. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li ġab il-gaming. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li ġab l-avjazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista ġab il-pharmaceuticals, il-kumpaniji tal-farmaceutika. Jiġifieri huwa il-bażi il-Partit Laburista u kważi l-Partit Laburista kien se jerrovna kollox bil-grey listing. Ejja ma ninsawx dawn l-affarijiet, imma il-perceptions u hawnhekk fejn il-Partit Nazzjonali jien nikkritika l-Partit Nazzjonalista jaf li fl-elezzjoni li ġejja ovvjament il-Partit Laburista ħajuża il-power of incumbency, ħajjipprova jixtri n-nies, il-voti. U that's a given, irid isib metodi oħra kif jattira il-voti lejh. Imma il-perceptions huma Ġifieri s'issa mhux qed jagħmilha l-Partit Nazzjonalista, mhux qed jattira. Qed jagħmilha fl-opinjoni tiegħi jagħmilha aktar. Jiġifieri l-idejat tiegħu dwar se jiġri fil-futur naħseb li fl-opinjoni tiegħi irrid jagħmel spinta akbar biex dawn l-affarijiet in-nies jkunu jafu bihom. Ħandur da xejn fuq Ġino, forsi jekk għandek kummenti fuq dak li qal kemm tista' tagħmilhom, però l-istess sondaġġi juru illi numru sostanzjali ta' votanti ma jridux jivvotaw jew inkella huma ndeċiżi. U hemm numru sostanzjali. Issa, fl-opinjoni tiegħek dan ifisser li hemm trend fost l-elettorat jew inkella hemm sfiduċja fil-partiti politiċi. Mela ħanibda minn dak li qal Malcolm u jiena jaddu kemm jaddu żmien u għadni nerġa' nisma' ċerti argumenti li kienu jagħmlu esponenti tal-Partit Nazzjonalista meta kienu għadhom fil-Gvern qabel l-2013, il-famuża kelma perċezzjoni. Kull ħaġa li kienu jikkritikawhom fuqhom in-nies l-oli tal-ħajja, il-problemi li kienu fit-toroq, perċezzjoni kienu jgħidu perċezzjoni. U li niġu hawnhekk illum. U sondaġġ mhux wieħed imma wieħed, tnejn, tlieta. Nittimbrawhom bħala perception, perċezzjoni, għalija huwa insult lil dawk li ħadmu dawn is-surveys. Biss però għad għandna hawnhekk sitwazzjoni fejn il-poplu qed jitkellem u minn ma jrid jisimgħu qed jgħidlu int perċezzjoni jien ma rridx nagħti każek, jidher li ċerti nies, ċerti ideoloġiji, ċerti partiti ma jinbidlu qatt. Għadhom jemnu illi huma għandhom il-dritt divin illi jkun jafu kollox bleżatt u dak illi jipprova jgħidilhom ħadd ieħor mu veru xejn imma perċezzjoni. U għadna rġajna kemm rajnija hawnhekk illum. Jekk immorru għas-surveys, dejjem ngħid li l-aqwa survey huwa dakinhar tal-elezzjoni u s'issa fl-aħħar snin il-Partit Laburista dak is-survey dejjem rebħu bi kbir. L-elezzjonijiet rebaħu mhux waħda tnejn, 12 l-elezzjoni mill-inqas, inkluż il-ġenerali, il-Parlamenti Ewropej, il-Kunsilli Lokali. It-trends x'inhuma? It-trends huma illi qegħdin jgħidu smani għandek resqin mid-term, we are mid-term. Normalment partit fil-gvern meta jkollu elezzjonijiet mid-term dejjem inaqqas. U l-partiti ta' oppożizzjoni dejjem iżidu. Hawnhekk għandna trend, issa jekk in-naħa tal-Partit Nazzjonalista tista' sejħilha perċezzjoni, sejħilha li trid. Jien sejħilha dan huwa
is-sinjal li qed jagħtu n-nies. Qed jgħidu għalkemm għadna nemmnu aktar illi il-Partit Laburista għandu jerbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss u għalkemm nemmnu ħafna aktar li Robert Abela huwa l-aktar persuna idonea li tmexxi dal-pajjiż meta mqabbel ma' Bernard Gregg għax dak huwa il-kap tal-Oppożizzjoni, xorta waħda hemm affarijiet illi maħniex kuntenti bihom u sur gvern indirizzhom. B'umilta kollha, il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista dak is-sinjal ħadu ra x'inhu ma qegħdin jgħidu n-nies, ra x'qed jgħid in-nies ma għallhomx perċezzjoni għal realtà u beda jindirizzhom. U der fis-surveys illi ħarġu fl-aħħar ġimgħat der illi l-Partit Laburista vera beda jindirizza dawk l-affarijiet li l-poplu għallu tindirizza. Għalfejn għax in-numru qegħdin jidhru. Il-Partit Laburista reġa' beda iżid. Il-Partit Laburista reġa' beda inaqqas minn dawk li qegħdin jgħidu li mhux ħanivvutaw jew li ma nafux jekk nivvotawx. U daw reġgħu bdew jidħlu lura fir-ranks tal-Partit Laburista. Qatt ma marru fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista u dik huwa sinjal illi mhumiex jafdaw lill-Partit Nazzjonalista. Forsi jgħidu l-Partit Nazzjonalista jgħid perċezzjoni dik li mhux qed jarawna bħala alternattiva. Mhijiex perċezzjoni, in-numri ma jiktbux, in-numri huma dawk illi huma u qegħdin jitkellmu ċaru tont. Gwaj għall-Partit Laburista jekk jissupervja jgħid li dik hija perċezzjoni u ma jismax x'qed jgħidulu n-nies. Sissa wera li semaħħom lin-nies u qed jaġixxi fuq dak li qalulu n-nies. Partit Nazzjonalista għadu qed jinjorhom dawn l-affarijiet. Għadu qed jgħid le jien naf x'inhuma l-affarijiet sew dak li jaħsbu l-poplu hija perċezzjoni. Ma jinbidlu qatt. Mela, la semmejna din, jiena naf li anke bl-istess sondaġġi joħroġ li Robert Abela jispikka fejn jidħol il-fiduċja tal-elettorat. Jiġifieri hemm gap sostanzjali. Meta mqabbel ma kemm jaspira fiduċja Bernard Gregg. Dan ifisser li Robert Abela huwa leader li kapaċi jieħu d-deċiżjonijiet f'waqthom u għandu sens ta' viżjoni u direzzjoni għal pajjiż fil-waqt illi Bernard Gregg qatt ma rnexxilux jeleva lil Partit Nazzjonalista biex ikun gvern alternattiv. Il-kelma li użajt perċezzjoni hija għal dawk il-nies li jirrispondu għal surveys. Jiġifieri jekk in-nies jaraw għal-mistoqsija tiegħek li Robert Abela huwa aħjar minn Bernard Gregg għax meta jirrispondu għas surveys jasbu li Robert Abela jew jkunu konvinti li Robert Abela huwa aħjar minn Bernard Gregg. U il-riskju għal Bernard Gregg u l-Partit Nazzjonalista huwa li dak will follow anki għall-elezzjoni. Dak il-ħsieb li il-votant min jirrispondi għas surveys jgħid isma' Robert Abela huwa aħjar, jiġifieri dak jista' jitkaxkar sal-elezzjoni li jmiss. Allura ix-xogħol ta' Bernard Gregg u l-Partit Nazzjonalista huwa li jikompli jisħaq fuq x'se jiġri meta jkun fil-gvern u prattikament ukoll jippinpointja l-affarijiet li Robert Abela u l-gvern tiegħu qed jagħmlu ħażin. Ma naħsibx li Robert Abela huwa Prim Ministru ideali f'dawn iż-żminijiet, seta' kien ideali għal żminijiet oħra. Imma illum il-ġurnata bil-diffikultajiet. Pandemija wera li hu leader ta' issa pandemija għaddiet u bagħad il-pandemija kellna ruxmata ta' skandli oħrajn. Jiġi fosthom l-ikbar ngħidu tal-isptarijiet. U x'għamel? Ħadd mhu responsabbli, ħadd ma jirriżenja, ħadd ngħidu li hemm xi kawża x'imkien l-arbitraġġ imma ma nistgħux ngħidu x'inhi jekk qed inġibu l-flus. Jiġifieri, pereżempju, tal-isptarijiet, kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista, aħna il-budget li għaddiet kieku tajnihom l-istjod iktar miljuni. Il-Partit Nazzjonalista kien li għamel il-kawża biex jittieħdu l-isptarijiet. Ma kienx il-gvern ta' li qatta il-kontratt, għansi għamel kontratti ieħor li jekk il-qorti tiddeċiedi favur Adrian Delija, allura intu għam 100 miljuni oħra.
Jiġifieri biex aħna ngħidu għatli li jien opinjonista, biex jiena nikkonvinċi l ruħi li Robert Abela f'dawn il-ċirkostanzi u aħjar minn Bennett Grek, jien ma narajx. Mela, ħanna raġino xi għajt. Jiena nerġa' ngħid is-surveys qegħdin hemm u n-numri ma jikdbux. Meta jistaqsu lin-nies, in-nies jesprimu opinjoni, l-opinjoni tagħhom mhix perċezzjoni, u meta inti tesprimi opinjoni għaliex tkun temmen f'dak li qed tajt. Ħadd ma qed jiġi għalek tgħidu dak id-diskors. Li niġu ngħidu li dak id-distakk hija biss perċezzjoni nerġa' ngħid, perception, għalija huwa insult lejn dawk kollha li wieġbu dawk il-mistoqsijiet għax qed tgħidilhom ma kontux tafu x'qegħdin twieġbu. Issa. Fil-intervent tiegħu Malcolm fil-li btkellem fuq il-Partit Nazzjonalista fil-li mbagħad reġa' mar semma lil Delija u hawnhekk hija l-konfużjoni. Mela l-ewwel Delija kien waħdu u laqqas marru jsieħbu miegħu. Meta raw li Delija jista' jkun illi jkollu sentenza mill-qorti favorih marru jitanqu miegħu u jidhru miegħu. Delija, il-Partit Nazzjonalista, min? Jew flimkien, dawn il-konfużjoni kollu li hemm u għalhekk jeħtieġ ċarezza il-poplu hemm barra qed jgħid minu il-Partit Nazzjonalista. Għaliex ma nafux who's who. Issa, inti għamilt il-mistoqsija tiegħek rigward it-tmexxija tal-pajjiż. Alla ħares ma kienx Robert Abela f'dawn iż-żminijiet li għaddejna minnhom f'dawn is-snin. Meta kien hemm mexxejja tal-Partit Nazzjonalista Prim Ministru li hawn min jaħseb illi huwa xi wieħed mill-istil li kellna fl-2008 waqt ir-riċessjoni ekonomika li kien hawn, il dan il-pajjiż kissru, farku li l-poplu ġabu jitmiegħek mal-art. U s-soluzzjoni li taħx kienet mar fil-Parlament u qallu naf minn fejn ħanġibhom il-flus jinta. Ħanżid il-kontijiet u ħanivvota bil-qalb biex jiżdiedu il-kontijiet, il-prezzijiet l-oli tal-ħajja, xaw min jitkellem fuq l-oli tal-ħajja. Fl-2012 l-oli tal-ħajja kienet tlaħħaq madwar 5%. Sowa, illum taf kemm qiegħda? 1.2%. Xorta ngħidu li hemm sitwazzjoni feliċi? Le, u l-gvern konxu li l-poplu qiegħed jiffaċċa problemi mill-inflazzjoni, mill-prezzijiet u qed jindirizza u qed jgħin lil kull settur mill-privat għall-employers, għall-ħaddiema, għall-pensjonanti, għall-istudenti, qed jgħin lil kulħadd biex niffaċċaw, qed jissussidja biex anke l-għoli tal-ħajja ma jerfax rasu. Partit Nazzjonalista ma mhix hekk, olla l-prezzijiet, ħadd ma jista' jlaħħaq mal-ħajja, kulħadd jistaħba mill-postman insejnihom daw iż-żminijiet. Pensjoniet kienu ilhom ma jiżdiedu 25 sena, u allura tiġi llum u btqabbel like with like. Kif tista' tgħid illi Robert Abela mhux mexxej tajjeb meta tħares u li l-poplu qed jgħinu biex jagħmel dawn l-affarijiet u qed jgħinu taf għalfejn. Għaliex minkejja li għaddejna minn pandemija u minkejja li għaddejna minn żminijiet diffiċli, irnexxielu dan il-gvern b'mod ekonomiku l-ekonomija imexxija l qudiem lejra ta' pajjiżi barranin. Il-ġimgħa l-għaddiet hawnhekk kellek dibattitu bejn Clyde Caruana u Graham Bencini. Deret differenza abissali bejn iż-żewġ naħat. Wieħed ma jafx fejn hu sejjer u l-ieħor focused jaf x'inhuma l-miri, jaf x'inhuma l-isfidi u jaf kif ħanaslu għalihom. U meta titkellem hemm barra ma' industrijalisti, ma' investituri, ċari daqs il-kristall jgħidulek nafu li mi l-linja li miexja fit-triq it-tajba. Meta toħroġ hemm barra u titkellem ma' nies jgħidulek wieħed damdamni u kissirni u l-ieħor qed jgħinni u dejjem wiżidni. U dik tagħmel id-differenza bejn mexxej u ieħor. Ġifieri ma naħsibx li huwa korrett Malcolm meta jindirizza lill-Prim Ministru Robert Abela bħala wieħed illi mhux tajjeb fit-tmexxija tal-pajjiż. L-affarijiet mhux qed juru hekk, il-figuri mhux qed juru hekk, in-nies li qed jitkellmu mhux qed juru hekk. Qiegħed f'pożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet, min ma jiżbaljax, min ma jieħux deċiżjonijiet. Ma min jieħu deċiżjonijiet, kultant teħa jiżbalja. Irid ikun umli li jgħid isma' żbaljajt u ħan irrimedja. U dik hija karatteristika oħra li għandu il-Prim Ministru llum il-ġurnata li dak iż-żmien Prim Ministru Nazzjonalisti qatt ma kellhom, anzi dejjem qalu u kemm jgħidu affarijiet sħab Bernard Grek minn wara l-aħres nikbuhom kollha għax mhux 3 minuti onqosni hawnhekk neqpa' għaddej. Jiġifieri li qegħdin ngħidu huwa il-poplu qed jirrikonoxxi li hemm gvern li kultant jiżbalja imma jirrimedja li hemm gvern li qed imexxi l-pajjiż bl-aħjar mod possibbli. Mela, Malcolm, jiena li l-elezzjoni ġenerali mhix il-bot, ġifieri qegħdin hemm. Issa, jidher illi ma nafx. La, sentejn ma ġej. Issa, fil-Partit Nazzjonalista jidher illi the house is not in order u ħanajlek għaliex.
Hemm attivisti nazzjonalisti li għadhom jittamaw f'Mezzola, Fejdrin Delija, Alex Borġ u Karola Aquilina bħala kap. Għandek is-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista baqa' ma ħatarx u jidher li hemm xi pika għaddejja bħalissa għand il-kariga. Il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista baqgħu misteru, ma jiġux ippubblikati, ma jiġux awditjati, iċ-ċedoli mhux dikjarati, il-bolla tal-impjegati mhux imħallsa. L-aġenda tal-partit tidher qed titfassal minn nies barra l-partit bħal Jason Azzopardi u l-NGO Repubblika. Iktar huma jippredominaw ix-xena tal-Partit Nazzjonalista. Dokumenti uffiċjali tal-partit li suppost kellhom joħorġu ma ħarġux għax ikunu deskritti bla bif. F'sitwazzjoni bħal din, il-Partit Nazzjonalista jista' jkun gvern alternattiv. Mela, għax għandi ħin limitat, mela. Jien ma rridx naqa' fit-trappola li l-politika hija li f-fissazzjoni tal-Partit Laburista biex jippinġi il-Partit Nazzjonalista bħala partit mifxur kif deskrivejt inti. Il-politika hija li il-żewġ partiti politiċi irridu jikollhom id-dibattitu kif dal-pajjiż ħajimxi l-qudiem, kif ħannittiraw industriji ġodda, kif il-pajjiż jekk sejjer tajjeb, kif ħajittieb il-pożizzjoni tagħna dawk li qegħdin fil-riskju tal-faqar kif ħajtibu. Din fissazzjoni tal-Partit Laburista isu aħna jridu nitkellmu, ħanati eżempju, il-bieraħ ħareġ il-podcast bej Jason McAuliffe u Jason Azzopardi. Għandek uffiċjal tal-Partit Laburista u ex-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li jitajru kontra xulxin, jgħidlu giddib u jinsultaw lil xulxin. Dik hija l-politika. Għandna l-konna in-nies hemm barra li qed jarawna li noqogħdu ngħidu għax se jkun hemm pika, semmejt pika. Hemm elezzjoni. Mela Partit Laburista huwa kontra il-demokrazija, se jkun hemm elezzjoni għas segretar ġenerali. Jiġifieri dik x'inhi. Jiġifieri irridu npiġġu bil-fors il-Bened. Il-mistoqsija miltilek kif fis-sens illi jekk inti m'għandekx your house in order, jiġifieri jekk inti ma tamministrax il-finanzi tajjeb kwa organizzazzjoni qed ngħid, jekk inti suppost tipprepara dokument professjonali u ma tippreżentax, jekk inti għandek kurrenti għaddejjin minn hemmhekk, kif jista' il-poplu jkollu l-fiduċja illi għajlek da għażdaru meda in order kif jista' jkun imur imexxi l-pajjiż. Issa, biex inti qed tgħidli fissazzjoni. Fil-verità, l-accounts ġew ippreżentati. Ma ġewx tal-Partit Nazzjonalista. Għandhom jiġu prezentati. Isma' sinnajlek. Għandhom jiġu dal-istazzjon ippreżentati nitlu fl-MBR u naraw meta l-aħħar għamlu l-audited accounts. Iva, ma jekk ma firmax l-awditur u għandhom mhux ippreżentati, mhix fissazzjoni, hija fatt. Issa, imma il-fissazzjoni hija li il-Partit Laburista jgħid huwa għaliex inti ma ppreżentajtx l-accounts m'intix tajjeb biex tgverna, mhux dak huwa l-argument. Meta tisma' l-oppożizzjoni titkellem fuq governanza tajba u accountability u trasparenza. Mela, it doesn't follow huma żewġ affarijiet totalment differenti. Mela, fil-politika, il-Partit Nazzjonalista mhux l-ewwel darba li kellu problemi finanzjarji u kien il-partit issa ħammur fil-bot. Il-Partit Nazzjonalista kien il-Partit tal-Indipendenza u mhux tal-integration, huwa Partit Nazzjonalista li kien il-Partit tal-Ewropa u mhux tal-partnership, u dawk iż-żminijiet kienu żminijiet ibsin għall-Partit Nazzjonalista wkoll. Illum il-ġurnata iva hemm problemi finanzjarji tal-Partit. Kif hemm problemi finanzjarji qed tifhem li hemm kumpaniji u nies li kollhom għandhom xjagħtu. Yes, issa il-Prim Ministru fil-Parlament ħanamlu inkjesta mela l-ewwel jgħid ħanneħħi l-inkjesti maġġisterjali minħabba il-persekuzzjoni. U bat huwa l-ewwel wieħed qabel ma jagħmel l-emenda fil-liġi jrid jagħmel persekuzzjoni fuq Bennett Grech u l-Partit Nazzjonalista.
Jiġri ħajamilha fuq kulħadd minn ma jħallas it-taxxa jew kien kellu xi taxxa mhux imħallsa. Jiġifieri it doesn't follow u d-diskors politiku għandu jkun nimmaturitaw. U jien l-appell tiegħi jekk fuq dan l-istazzjon. Ejja neħħu dan it-tajjir żejjed għax il-mistoqsija hija hemm differenza bejn il-partiti politiċi, hemm mela hemm, imma it's fogged. B'dan it-tajjir ħallil, inti giddib, inti hekk. U jiġifieri in-nies iridu jkunu jafu il-Partit Laburista li huwa partit kbir. All right? X'għandu ideat fil-futur, fil-preżent u fil-futur għalija. Ħanajt l-għol wieħed għalija. All right? X'għandu għal-futur in-nies tem barra. Li l-Partit Nazzjonalista huma giddieba? Datku li qed nagħtu aħna il-Partit Nazzjonalista, jiena ovvjament ex-parti, parti bil-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri aħna lill-poplu fl-elezzjoni li jmiss. Il-diskors tal-korruzzjoni rebaħa l-Partit Nazzjonalista. Issa qed has to move on, tajt isma' mela. Minkej neħħu l-korruzzjoni meta jkun il-Partit Nazzjonalista fil-gvern u inti ħatejx aħjar. U rridu nagħtu dawk il-mistor. Dik hija l-politika li rridu nagħmlu, mhux noqogħdu ngħajru lil xulxin u noqogħdu morru fi żmien Gonzi, fi żmien Mintoff, fi żmien Edi Ferna Kadami biex insibu xi ħaġa u ngħidu ara fi żmien Edi kien hemm ministru li kellu kont l-Iżvizzera. So what illum il-ġurnata? Kien għandna ministru li kien hemm protezzjoni ta' barra minn hawn li kellu kumpaniji il-Panama u nafu għalxiex kienu ħajintużaw. Jiġifieri ejja nkunu maturi. Ħaddur daqsxejn fuq Ġino l-elezzjoni mhux il-bot kif għadd Ġin. Il-qija tidher li qed tisħon u kif qal Malcolm il-lingwaġġ politiku diġà jindika dan kif għaddejjin ċertu affarijiet, però ħansaqsik di bil-preġi u d-difetti li għandu l-Partit Laburista. Temmen li l-Partit Laburista għandu jingħata l-fiduċja tal-poplu. Iva, mingħajr tlaqliq ta' xejn. U mhux inbiss naħsebha. Jekk wieħed jara s-surveys li ħarġu minn Marmara, mid-Times, mill-Malta Today qed juru li l-maġġoranza tal-poplu jemmina bħali. U ngħid, di mhix perċezzjoni, in-numri ma jikdbux. Bispera fuq dak li qal Malcolm, bissem ftit, fis-sens illi qal jixtieq jara dibattitu politiku kif ħammexxu l-pajjiż il-qudiem, kif ħanamlu l-ġid. Malcolm, you're preaching to the converted. Mhux hawn tiġi tagħmilha dik il-prietka trid tmur tagħmilha tal-pjetà għaliex il-fissazzjoni li għandhom illi akkosta kollox jaslu biex jieħdu l-poter f'idejhom għaliex qed jimmissjaw ħafna lil poplu mhux qed itwielhom il-poter, qed jimmissjaw ħafna ċerti nies, imma l-fissazzjoni li għandhom li l-unika arma li għandhom biex jirnexxielhom hija li jagħmlu ħsara mhux biss lill-Partit Laburista ma lill-pajjiż. U meta qed jagħmlu ħsara lill-pajjiż, qed jagħmlu ħsara lilek, lilna, lill-poplu Malti kollu. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-azzjonijiet li ġew minn barra li kienu orkestrati minn hawn Malta lil min ħallew fuq min ħallew effett fuq kull Malti u Awċi. Il-Partit Laburista fil-gvern ra kif għamel u ħareġ minn dik is-sitwazzjoni xorta waħda. U ħareġ tajjeb ħafna minn dik is-sitwazzjoni illi daħħalna fih il-Partit Nazzjonalista. Tiġi tgħidli li l-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata qatt urina xi ħaġa mossa waħda li waħda illi hija kostruttiva. Jien niftakar aħna konna fl-oppożizzjoni fil-Parlament qabel l-elezzjoni tal-2013 kellek sitwazzjonijiet fejn l-oppożizzjoni kienet il-forċina tal-gvern biex iffaċċajna sitwazzjonijiet li kienu qed jolqtu ħażin lil Malta f'dik is-sitwazzjoni internazzjonali li konna fiha. Illum il-ġurnata tidħol il-Parlament, tissegwi l-Parlament. U fuq kol ħaġa ta' xejn anke jekk jgħidu isma' taqblu illi għandna nieħdu tazzelma kull wieħed l-oppożizzjoni l-ewwel tivvota kontra. U mbagħad tgħid le, u mbagħad tgħid imma isma' jista' jkun tali naħseb ta' mod ieħor għaliex l-ewwel intenzjoni tagħhom hija li jgħidu le u jagħmlu l-ħsara kemm jifilħu. Bissimt meta Malcolm qed li l-poplu Malti jaf li il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ifisser li ma jkunx hawn aktar korruzzjoni. Korruzzjoni f'dal pajjiż hija sinonima mal-Partit Nazzjonalista. Provaw idaħlu dik id-dialettika fl-imħuħ tal-Maltin u l-Awċin, imma u l-qorti għat-tritturi kemm daw l-iskandli, daw l-korruzzjoni li dejjem qegħdin isemmu l-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista, tittippruvhom. Ma nistgħu, jien ma nieħu l-ebda
lezzjoni minn nies illi rapport wieħed wara l-ieħor qalulu int meta kont Ministru abbużajt mill-pożizzjoni tiegħek fil-każ tal-Lovenbrow, abbużajt mill-pożizzjoni tiegħek fil-każ ta' kif għaddiet l-art fil-Fekruna, abbużajt mill-pożizzjoni tiegħek meta kellek il-Ministeru tal-Artijiet taħt ir-responsabilità tiegħek. Minn dak in-nies jien ma nieħux lezzjonijiet. Kif ma nieħux lezzjonijiet minn partit li meta kien fil-gvern kellu wieħed mill-ikbar skandli li qatt teżistew f'dal-pajjiż, l-iskandlu taż-żejt illi ngħatat proklama lil persuna li ta' x-xhieda tiegħu u l-prime players għadhom qegħdin jiġru hemm barra. Bl-istess mod kellna il-każ tal-Power Station tal-BWSC nieqpa' nsemmiha. Investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali joħorġu jgħidu ma stabitx korruzzjoni, tafx kien qal kien ara l-Awditur Ġenerali. Kull min kien involut meta tela jiexed qudiemi kulħadd nesa kollox. Id-dokumenti ma nstab xejn u meta kien qed iwieġeb qudiem il-Kumitat tal-Parlament il-PAC u għalulhom m'intix taħseb qallhom jien qed inxomm id-dukkan. Imma ma nistax insib in-nar u min kien responsabbli investiga dak iż-żmien u nerġa' ngħidha il-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien ma tax każ, ma investigax u l-iskandlu għadu mdendel sal-lum, jiġifieri tiġi xuttuna lezzjonijiet. X'ikunu skandli u x'tkun korruzzjoni, għaliex konna diġà nafu x'ifissru bensew qabel l-2013. Se jkolli nieqaf hawnhekk għandi iktar mistoqsijiet x'nagħmel kieku ma forsi nagħmlu dibattitu ieħor. Jiena nirringrazzjakom ħafna tal-li aċċettajtu l-istedina u l-mod ċivili li ddibattejtu bejnietkom. Nirringrazzja lilkom il-telespettaturi. Id-dibattitu allura jieqaf hawnhekk, il-konklużjonijiet tagħmluhom intom ġewwa darkom. Insellmilkom.